Fil-Knisja Kolleġjata ta' San Lawrenz fil-Birgu ingħatat dera ġdida kif ġiet inawgurata l-pittura ġdida tal-kopla. Ħolma li kienet ilha tberren snin sħaħ u li sa fl-aħħar saret realtà. Il-kopla tal-kolleġjata inbniet fl-1954 wara li dik l-antika iġġarfet kawża tal-attakk fuq l-HMS Illustrious f'Jannar tal-1941 fl-eqqel tal-gwerra u minn wara l-gwerra il-kopla kienet ħallit fuq il-ġebla. Madankollu il-ħolma tal-arċiprit preżenti l-kanonku Duncan Busuttil flimkien mal-kapitlu tal-kolleġjata waslet biex jitwettaq dan il-proġett tal-pittura. L-arċiprit mhux biss iddedika ħafna enerġija u ħsieb fuq dan il-proġett imma xtaq ukoll li hu u l-familja tiegħu jislu għall-ispiża tal-pittura. Fil-fatt l-ispejjeż inqasmu bejn l-arċiprit u fondi oħra tal-parroċċa. Min barra l-pittura li saret mill-artist Awċi Manuel Farrugia li tinkludi 44 figura saru twieqi ġodda għall-lanterna u kienu restawrati it-twieqi tal-parti t'isfel. L-induratura saret minn Rodrigo Busuttil waqt li Lorenzo Avellino u Walter Damarco kienu responsabbli għall-installazzjoni tad-dawl artistiku. Joseph Mikallef ħadem fuq l-iskultura li kienet nieqsa. Ix-xogħol kollu sar taħt is-supervizjoni tal-perit Ennio Ellul. Il-proġett ġie inawgurat il-ħadd filgħaxija fejn ittellet Akkademja tas-Soċjetà Mużikali San Lawrenz fil-Birgu li saret fl-istess knisja. Fis-smiem l-Akkademja ġiet inawgurata il-pittura fosfer kbir minn nies preżenti li kienu ilhom snin jistennew dan il-mument. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm l-Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg, id-deputat Stephen Spiteri, il-kunsillier Anton Ġellel kif ukoll persuni oħra distinti.